Id-deputat Nazzjonalista Chris Said ippreżenta mozzjoni fil-Parlament sabiex jitwaqqaf bord ta' inkjesta li jinvestiga l-allegazzjonijiet li għamlet il-blokker Daphne Caruana Galizia. Il-mozzjoni issejjaħ ukoll biex jiġu investigati l-allegazzjonijiet li għamlet fl-aħħar 4 xhur il-blokker Caruana Galizia fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Fil-ħarġ tal-Malta Today tal-4, Chris Said qal li l-ġimgħa li għaddiet huwa għarraf li grupp parlamentari bil-mozzjoni li kien beħsibu jressaq fil-Parlament. Iżda l-għada il-ħamis fuq The Malta Independent li sa ftit tal-ġimgħatilu kienet fil-kontroll ta' Pierre Portelli, illum l-ispalla ta' Adrian Delia, ingħad li Chris Said ħalla lill-Partit Nazzjonalista fil-għama dwar il-kontenut tal-mozzjoni privata tiegħu. Fil-fatt kien il-Web Nazzjonalista David Aġus, persuna qrib Delia, li konferma mal-gazzetta li id-deputat Awċi la informa u lanqas iddiskuta il-kontenut tal-mozzjoni. L-istorja waslet għal reazzjoni minn Chris Said fuq Facebook li pubblika messaġġ li rċieva minn Pierre Portelli qabel ma tresqet il-mozzjoni u sostna li indipendentament minn x'inhuma il-fatti l-aktar ħaġa importanti mhux min u kif ġiet ippreżentata il-mozzjoni imma min hu favur jew kontra tagħha. Fil-messaġġ Portelli talab lil Said sabiex il-mozzjoni tiġi appoġġjata mill-Kap. Madankollu fi kliem Portelli innifsu, Chris Said għażel li jagħmel ta' rasu jressaqha waħdu wara li ma weġiblux il-messaġġ u lanqas talab li l-Kap jissekondah. Dan minkejja l-impressjoni li Portelli kien qed jagħti li Delia kien lest jiffirma pront waslet it-tweġiba ta' Said li wieġbu li meta iltaqa' mal-Kap u ma' Demarco fl-ebda ħin ma offra li jiffirma miegħu.